Il-fondi Ewropej mill-Fond Soċjali Ewropew għall-inizjattiva Further Studies More Affordable żdied b'1 euro u issa l-fond tilaħħaq 3 miljun euro. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzot Soppardi waqt konferenza tal-aħbarijiet. Din l-inizjattiva bdiet madwar sen ilu fejn din saret kollaborazzjoni mal-Bank Malti tal-Iżvilupp flimkien mal-Bank of Valletta. Dawn qed jgħinu żgħażagħ sabiex ikomplu jistudjaw fil-livell terzjarju. F'din il-konferenza l-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Bank Malti għall-Iżvilupp Reno Saliba qal kif din inizjattiva tagħti self vantaġġuż hekk kif hemm moratorju ta' 5 snin fejn żagħżugħ ikollu ċans iġib aktar kwalifiċi. L-iskop tagħha huwa li tejjeb l-aċċess ta' studenti għal finanzjament bankarju. Nafu illi edukazzjoni terzjarja tinvolvi ħafna spejjeż, speċjalment għal min imur jistudja barra minn Malta, u allura kienet ikun hemm diffikultajiet biex ċertu studenti jġibu dak il-finanzjament li jkun hemm bżonn. Uffiċjal mill-Bank of Valletta Alfred Frendo qal kif s'issa ħadu sem 150 student fejn studjaw għal pilota fix-xjenza u l-liġi. Intqal ukoll kif l-ammont ta' studenti huwa mistenni li jkompli jiżdied u għalhekk inħass il-bżonn sabiex din l-inizjattiva tkompli u tespandi. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Drinzot Soppardi qal kif permezz tal-fondi Ewropej studenti kollhom iċ-ċans jistudjaw u jkomplu javvanzaw fl-istudji tagħhom. Qegħdin nitkellmu dwar 3 miljun euro li ġejjin mill-Fond Soċjali Ewropew li dawna flimkien mal-intervent min-naħa tal-istituzzjoni finanzjarja se jagħtu lok għal faċilitajiet li permezz tagħhom wieħed jista' jiffinanzja aktar l-istudji tiegħu.